biex titkellem fuq San Franġisk u dan iċ-ċentenarju tiegħu hemm ħafna fuq x'titkellem, ħafna. Ħarġu kotba u affarijiet dan l-iktar qaddis biex ngħidlek li anki il-medja l-iktar qed tkellmet fuq dan il-qaddis biżżejjed ngħid kemm saru films fuq San Franġisk u minn ċerti nies ta' ċerta kbira u minn kull ħsieb, minn kull idea, minn kull affarijiet. Minn Rossellini, Saccavanna, Marxist, Soċjalista, minn monumenti l-kbir li hemm quddiem Santa Maria Maggiore, San Franġisk, dawk warah, li allura huwa il-monument fl-ewwel ta' Mejju jinġabru is-soċjalisti kollha taħt dan il-qaddis. Barra l-kotba li nkitbu fuqu. Nara biex ukoll l-idea għaliex. Imma jiena qaluli biex nitkellem u hekk għandu jkun għaliex il-Papa għamilha bħala punt prinċipali li l-qaddis inħarsu leh bħala l-qaddis tal-paċi. Allora nsennuħu biss fuq San Franġisk u l-paċi. Għax il-bqija kieku għasek kindum ġimgħa naħseb ma jkun biżżejjed. Imma dana għandi biss kwarta u ma nixtieq nitlef xejn minnha. Eżiż ħbieb, jekk illum insemmu li San Franġisk t'Assisi, ħafna minnu fih naħsbu fil-paċi għallinna l-Papa. Naħsbu f'dak il-qaddis li kien iħobb il-ħolqien, li kien isejjaħ lix-xemx u lill-qamar ħutu, li kien iħobb lill-foqra, li kien iħobb il-imwarbin. Imma forsi ftit minna nafu kif bdiet din il-mixja li aħna f'dan il-ktieb bissibna nagħmluha flimkien għal matul sena. Kif wasal Franġisku biex isir il-bniedem tal-paċi? X'ġara biż-żagħżugħ li kien joħlom bil-ġid, bil-glorja u bil-poter spiċċa jxandar il-paċi kull fejn mar. X'ġara kemm saqsawha din il-mistoqsija. Se nieqaf daqsxejn magħkom jien ukoll fuq din il-mistoqsija. San Franġisk kien żagħżugħ bħal ħafna oħrajn. Fir-rebbija tas-sena 1205 Franġisku kien wieħed mill-aktar żgħażagħ popolari ta' Assisi. Kien ġej minn familja sinjura. Kellu ħafna ħbieb u kien magħruf għall-ferħ u l-ħeġġa tiegħu. Darba stieden grupp ta' żgħażagħ biex jiċċelebraw festa fid-dar ta' missieru. Ma naqas xejn, ikel, kant, mużika, divertiment. Sħabu tant kienu jħobbuh li għażluh bħala s-sultan tal-festa tagħhom iż-żgħażagħ u l-festa tal-ferħ. U għalhekk tawh ix-xettru biex jibqa' it-trofi f'idejh għal dejjem. Xettru tal-fidda tgħidilna Ċiċċelanu. Meta imbagħad ħarġu jduru fit-toroq ta' Assisi, kulħadd kien jistenna li Franġisku ikun quddiem nett. Imma ġrat ħaġa stramba. Dak li dejjem kien l-aktar ferrieħi, dak il-lejl kien sieket. Meta staqsuh x'kellu, qalilhom li kien sab il-maħbuba ta' qalbu, l-isbaħ li sab, l-aktar nobbli, l-aktar tfajla sinjura qatt iltaqa' magħha u ltaqgħu miegħu tfajliet ta' sinjuri ġranet sħaħ fil-ħanut tal-ħwejjeġ ta' missieru
ibeħ l-istess ħwejjeġ, l-ikbar ħwejjeġ ta' lussu kbira tfajliet, u kien ibieħ u jitlaqa' magħhom u jitpaxpax magħhom, u ħafna minnhom kienu jmorru mhux biex jixtru l-libsa, imma biex jiltaqgħu miegħu għax kien jaf ikompli wisq magħhom. Sħabu ħasbu li kien sab xi xebba sabiħa, imma kienu żbaljati. Aktar tard Franġiskus qar li dak il-lejl kien sab lill-Alla. Kien beda jħoss sejħa ġdida li kienet se tbiddillu ħajtu għal dejjem. Minn ħolma ta' glorja għal sejħa ikbar mill-glorja. Sa dak iż-żmien Franġisku kellu ħolm kbir li tisir kavallier, li tikseb ġieħ, fama, unur. Darba saħansitra kellu ħolma li fiha ra palazz grandius mimli armi u mimli ħwejjeġ ta' Russu. Ħaseb li Alla kien isejjaħlu għal suċċess kbir din id-dinja. Għalhekk ingħaqad ma' spedizzjoni militari. Iżda qabel ma wasal fid-destinazzjoni tiegħu, sema leħen jistaqsih: min jista' jaqdik aħjar? Is-sit jew il-qaddej? Is-sit, wieġeb Franġisku, u l-leħen kompla. Mela għaliex tlaqt lis-sit biex timxi wara l-qaddej? Dik il-mistoqsija nibtitlu qalbu bħal vleġġa. Kien il-bidu tal-konverżjoni tiegħu. Wara li rritorna Assisi, Franġisku beda jqatta ħafna ħin fit-talb. Darba daħal fil-Knisja xkejkna ta' San Damjan, hemmhekk quddiem il-Kiċifiss. U niftakru tajjeb li sa dak iż-żmien sal-1200 kważi l-ebda kuċifiss fl-ebda knisja ma kien jidher il-kuċifiss għarwien kollu dmija bitbatija. Imma kienu jgħattu wieru din il-ħaġa u kienu libsuh ta' sultan, ta' saċerdot il-kbir, bil-pjanata kbira, bil-kuruna fuq rasu. Hekk sabu sa Franġisk, imma meta daħal u damda xejjem dibiddel. Darba daħal fil-Knisja xkejk ta' San Damjan u hemmhekk quddiem il-Kiċifiss sema' kliem li baqa' jidwi fid-dnejħ għal ħajtu kollha. Franġisku, mur u sewwi l-Knisja tiegħi li kif tara qed tiġġarraf. Fil-bidu ħaseb li Kristu kien qed jitkellem fuq il-bini ta' Knisja. Aktar tard fehem li Alla kien isejjaħlu biex iġeddet il-Knisja kollha permezz tal-eżempju tiegħu. Minn dak il-mument Franġisku beda jħares lejn id-dinja b'għajnejn ġodda. Imma kien hemm pass ieħor importanti. Franġisku kellu stmerrija kbira għall-lebrużi. Fi żmienu kienu l-aktar nies imwarbin mis-soċjetà. Kulħadd kien jibża minnhom. Difatti Assisi kienet imqassma bħal bil-oħra kollha taż-żmien tan-nofs. Naħa mill-Knisja Katedral u naħa mlassa tal-militar jew tal-pulizija. Fin-nofs hemm is-suq biex kulħadd jieħu minnu. Il-Knisja tieħu is-suq u l-ħolhom it-taxxa jieħu is-suq. Ma mbagħad fl-ewwel triq kienu joqogħdu n-nies l-ekklesjastiċi l-kbar, fit-tieni triq il-kanonċi u dan nisek, it-tielet triq in-nies tan-negozju, ir-raba' triq in-nies komuni u l-ħames triq u l-bogħod kienu jgħixu biss
il-lebrużi, il-bot minn kulħadd, il-bot minn kulħadd. Din it-triq San Franġisk bħal ħafna nies qatt ma għadda minnha u qatt ma kellu ħsieb li xi darba jgħaddi minnha. Għadda minnha l-ewwel darba f'ċirkustanzi naraw iktar il qudiem. Franġisku kellu stmerrija kbira għal dawn. Żmienu kienu l-aktar nies imwarbin mis-soċjetà. Kulħadd kien jibsa minnhom u kollhom ordni li fil-mixi tagħhom idoqqu qampjena biex jekk jismagħha xi ħadd iwarrab jiġri. Inkella ma jistax jersaq lura fit-triq dejn l-oħrajn. U jgħid ukoll li bħas-soltu resaq leħ fis-soċjetà meta wieħed minnhom flok ħarab bħas-soltu ħarab il-lebrus. Bħas-soltu kien jaħrab fil-għaxija bil-maqdu ħadd. U San Franġisk meta ma nexxilux jilħaq fejn jilħaq ta' kavallir kbir u jmur jissielet u jmur jiġġieled, ma l-ewwel battalja li mar wara li ma kienx kapaċi jiġġieled u waqa' u spiċċa hemmhekk. U s-saħħa jgħaddi lura mit-treqat minn dawk l-erba' treqat u għalhekk għadda bit-triq tal-lebrus. U hemmhekk intaqa' mal-lebrus l-ewwel darba. Imma x'in intaqa' mal-lebrus ħass ħlewwa kbira ferm. Imma beta li tjersaq ma jxersaq, l-ieħor jipprova jaħrab minnu, it-tnejn jersqu jerġgħu jmorru lura, dan metsejra għal ftit ħin minn rasow għal-film ta' Karbanja. L-iktar wieħed li jpinġi tajjeb din l-istorja din il-ġrajja tal-lebrus u San Franġisk. Dan il-moment kien l-ikbar rivoluzzjoni fil-ħajja tiegħu. Wara dik imbagħad, wara rivoluzzjoni f'ħajtu, San Franġisk għamel ħafna rivoluzzjonijiet, ħafna, kemm fil-Knisja u kemm fis-soċjetà. Ħafna, ma mhux se jitkellmu fuqhom illum. Imma din il-ġrajja ma jinsiha qatt. Aktar tard kiteb fit-testament tiegħu dak li qabel kien jidher l-imrar inbidel fija fih l-ewwa kemm fir-ruħ u kemm fil-ġisem. Immaġna il-San Franġisk janna u jbus il-dak li kien jitwerwer anki jisma' fuqu għaseb wara jeleb tant ilu nnifsu li jmur b'ġira kbira janqu u jbusu. Bernardo ta' Quintavallo, wieħed mill-aktar sinjuri f'Assisi, ħalla kollox biex jingħaqad miegħu. Hekk inkellimhom il-Vanġelu u ma telqu bla solt u bla oroq fuq il-passi ta' Franġisku iterqu wara il-Mulej Ġesu. Wara ġew oħrajn. Hekk twildet il-Fraternità Franġiskana. Dak li spittaħuti li dawn l-irġiel ma naqdux madwar poter jew interess ekonomiku. Għadhom il-Vanġelu, għaqdithom il-paċi tal-Alla, għaqdithom il-konvinzjoni li kull bniedem huwa hu jew xi ħadd. Għaqdithom il-messaġġ daħħal f'moħħu u ma nqala minnu il-Mulej jagħtik il-paċi. Minn fost il-wirt kollu li ħallinna San Franġisk, hemm waħda biss, kelma waħda biss li tiġbor kollox. Il-Mulej jagħtik il-paċi. Din kienet it-tislima li biha hi u sħabu kienu jiltaqgħu man-nies. Ma kienx sempliċi forma ta' korteżija, kienet dikjarazzjoni solenni ta' fidi kbira. Franġisku kien jemmen fil-paċi vera ma tiġix mill-qawwa tal-bniedem, kbir kemmu kbir, għani kemmu għani, sabiħ kemmu sabiħ, iżda minn Alla. Għax paċi tfisser ħniena. Paċi
tfisser maħfra. Paċi tfisser ġustizzja. Ħniena, maħfra, ġustizzja. Paċi tfisser qalb miftuħa għal kulħadd. Paċi tfisser ħajja sabiħa, sabiħa u sħiħa. Paċi li ġejja minn Ġesu kruċifiss imnizzel. Arwin, kollu dmija, batut, batut. Li ra darboħra u ħassa darboħra San Franġisku kol fuq il-Verna biex Batista jureħ li kulħadd u jerġa' jdur mad-dinja kollha bil-kruċifiss fideħ jureħ id-batija kollha li kull wieħed minnhom u kull wieħed minn sħabu ġera fejn ġera bil-kruċifiss arwin li l-insara kull qegħdin jarawh u jħossuh biex ngħidlek bħala l-ewwel esperjenza. Franġisku ma kienx jitkellem biss fuq il-paċi, kien jgħixha meta kien hemm mibeda bejn l-isqof ta' Assisi u l-kap tal-belt u l-kapijiet huma min huma isfijiet, kapijiet mexxejja, meta jkunu kapijiet faċli jiġġieldu bejniethom. L-istorja turna ħafna minn daw. U interveni biex iġib rekonċiljazzjoni bejniethom. Meta sema bil-famuż lupu ta' Gubbio li kien qiegħed ixerret il-biża' ma rifittxu u stess. Kulħadd isemmieħu jibża' minnu u hu jmur ifittxu. U jmur ifittxu matul il-ġurnata u jmur ifittxu matul il-lejl. L-an tiegħu kien dejjem l-istess li jibni pont fejn oħrajn kienu qegħdin jibnu ħitan għolin li ma jistalħaqhom ħadd rifhuma li jkabbar il-fiduċja fejn kien hemm il-biża' li jġib il-laqa fejn kien hemm il-firdiet. Kien għadu attwali aktar minn qatt qabel. Għal Franġisku il-paċi kienet tfisser ukoll li wieħed jersaq lejn min hu imwarrab. Kien għalhekk li kien iħobb il-lebrużi, kien għalhekk li kien jilqa' lill-fqar, kien għalhekk li kien jgħid il-patrijiet tiegħu biex jilqgħu lil kulħadd bil-ħlewwa, anki lill-ħallelin, anki l-midinbin, anki l-dawk li għandhom bżonn, meta darba marr ħabbat il-bib tiegħu bil-lejl waħda mara u staqsija li kien patri minn daw ta' San Franġis biex jittieħ l-aħbar li ommu qiegħda fl-aħħar ta' ħajjitha u m'għandix flus biex tikkura ruħha, m'għandix flus biex tikkura ruħha. San Franġis iqum jirtot u jsejħer sħabu u jgħidilhom u jkellimhom fuq l-aktar ħaġa li dik il-ħabta kienu qegħdin jitkellmu fuqha dak il-ħin. Fuq x'kienu qed jitkellmu. Damu sentej biex ipinġu kif jafu jpinġu l-patrijiet il-brevjar kollu faċċata, sentej ħadd. U dak kien l-ikbar teżor għalihom, U San Franġis qallu lil dan, għandek xi flus ħaddihom mill-loħtok ħadd tixtrila l-mediċina lill-ommok. U dak qallu m'għandi xejn. Qallu aqbad dak il-brevjar. Mur bih u s-sassess. U s-sassess mhux il-mediċina għall-ommu. Iktar għażiża il-qalb ta' ommu minn dik il-pittura kollha u dik l-għana kollha li għamilna f'sentej sħaħ. Kien għalhekk li l-fqar kien iħobbhom mhux bil-kliem, mhux Alla jgħinek, u waqqas darb'oħra, u waqqas meta nista', u waqqas għax illum ħriġtek u ma ħriġtek, imma x'kien iħobbhom. Kien għalhekk li kien jgħid lill-patrijiet biex jilqawhom u jilqawhom l-istess daqs kemm issa millum il-qudiem
se jibdew jilqgħu anki lill-ħallilin, anki lill-ħallilin. U mħabba l-aktar ikbar anki lill-midimbin u l-midimbin kbar. U mbagħad il-qudiem li trid storja għaliha waħedha anki l-Misilmin. Anki l-Misilmin. U tlaqt li ħaddieħor qed iħeġġiġhom biex jiġġieldu. Waqt ħaddieħor qed iħeġġiġhom b'ħeġġa kbira biex joqtlu xulxin. San Franġisk l-ewwel tkellem. Imma mbagħad mhux tkellem biss, maru stess. U tant raħu jitkellem hekk li ħasbuh miġnun. U mbagħad għandu l-istorja kollha twila mhux pusta hawnhekk illum. Ma kienx jara l-ewwel id-dnub, imma jara bis-żball. L-ewwel kien jara l-bniedem, u mbagħad fil-bniedem kien jara x-xbieħa ta' Alla. Imbagħad kellu paċi kbira għal ħolqien. Quddiem din ir-realtà, Franġisku joffrilna triq differenti minn tas-soltu. Minn tas-soltu. Jistedinna naraw lill-ieħor bħala ħuna. Jistedinna naħfru. Jistedinna naqbdu triq tal-ħniena. Jistedinna ngħixu l-Vanġelu b'mod konkret. Fl-aħħar ta' ħajtu, Sa Franġisk ma ħallex warajh ġid, anqas ħalla warajh poter, anqas it-libsa fuqu, anqas it-libsa fuqu. Famużi poeti tant kitbu fuqu ta' ħardija, ġeġessi solu, Susarra Nuda, rrid imut fuq l-art, arwien fuq l-art, m'għandu xejn, bħalma kellu xejn Kristu fuq is-salib. Imma għandu l-imħabba biex jibqa' jaħfer u jara l-maħfra. U għalhekk jekk illum rridu niġbru b'sentenza waħda l-messaġġ tiegħu, nista' nagħmlu dan biss mhux bil-kliem, imma bil-kliem li tu tant iħobb jirrepeti ma' kulħadd. L-iktar kien jirrepeti Sa Franġisk kien jirrepeti li jgħid il-missierna. U għall-ewwel żminijiet kien jgħidha għal 75 darba kuljum ma' sħabu qabel filgħaxija wiċċhom mal-art. Nixtiequ nħobbu. Nixtiequ nħobbu. Dan huwa l-messaġġ ta' San Franġisk. Dan hija ħajja San Franġisk. Din hija l-paċi ta' San Franġisk. L-isqof u l-kap tal-komun mill-ġildin. L-isqof qiegħed għand il-palazz. L-isqof sidnu għandu biex joqgħod għandu għall-aħħar tiġranet kien beda ibati bajnejh, ibati ħafna bajnejh. Kważi għama, kważi għama. Dam sentejjek qabel ma miet. Imma fl-għama tiegħu ra iż-żbuħija tal-paċi fil-ħolqien. Mhux il-paċi li sseraħlek moħħok, mhux il-paċi biex tidħol il-kunvent ħattejt hemmhekk busejnku ta' xejn u se ngħix fil-paċi. U laqas il-paċi li tikmanda inta x'taħseb li fejn tikmandajt se jimxi kollox tajjeb. U anqas il-paċi ta' ħafna affarijiet oħra, imma l-paċi li taħroġ biss mill-qalb. Ma kellux bżonn il-brevjar biex jaqra, ma kellux bżonn il-kodba biex jistudjaw. Meta mar Bologna u hemmhekk sab l-ewwel kunvent u xtaqu jinawguraħu kien għadu ħaj li truħri u jinawguraħu u għamlulu librerija sabiħa biex jaraw u kemm kienu jistudjaw il-patrijiet. Ma rridx jidħol, aqqas daħal, ma rridx jidħol u aqqas daħal. Waraw, bit-talb ta' Streċċa u bit-talb ta' Sant'Annin u bit-talb ta' oħrajn daħal imma f'post ieħor biex min mur jitgħallem l-ewwel jaqra bil-qalb. Imbagħad ikun jaf jaqra ħafna iktar bil-moħħ, imma l-ewwel bil-qalb. U l-qalb tkun tixbaħ
il-qalb ta' Ġesu. Dik il-qalb mnifda, mhux dik il-qalb pulita li taftejt ir-ritwal tant eżatt u tant preċiż, imma dik il-qalb li qattar minna id-dem, li qattar minna l-għaraq, li qattar minna l-imħabba, dik il-qalb li mhux titkellem ħafna, imma tagħmel ħafna, tagħmel ħafna. U San Franġisk għamel ħafna, għamel ħafna.